Skont l-aħħar ċifri tal-Kummissjoni Ewropea ta' kull ġimgħa dwar iż-żejt u dwar prezzijiet tal-prodotti taż-żejt tal-konsumatur u t-taxxi tas-sisa fuq il-fuel ippubblikat fis-27 ta' Marzu, jirriżulta li t-taxxa ta' 56 ċenteżmu kull litru f'Malta il-ola fi 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Il-prezz medju tat-taxxa fuq il-petrol u t-taxxi fl-Unjoni Ewropea u ta' 49 ċenteżmu kull litru. Dan wassal għal mistoqsija jkunx possibbli l-kumpanija Enemed tinforma lil pubbliku minn fejn qed tixtri l-petrol bl-Imarata u kemm qed tagħmel profitt. Skont artiklu 37 tat-Trattat dwar il-funzjoni tal-Unjoni Ewropea, il-pajjiżi membri għandhom jaġġustaw kull monopolju tal-istat ta' natura kummerċjali biex jassiguraw li ma jkunx hemm diskriminazzjoni dwar il-kundizzjonijiet li taħtom prodotti huma mixtrija u mibjuwa bejn ċittadini mill-istati membri. L-importazzjoni, il-ħażna u l-beħ tal-petrol f'Malta mill-kumpanija Enemed u każ ċar ta' ksur tal-artiklu tal-funzjoni tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk wieħed jistaqsi x'tip ta' petrol qed jixtri ċittadin Malti. L-Enemed min-naħa tagħha mhu qed tgħid xejn dwar dan għaliex il-Kummissjoni Ewropea tħalli din is-sitwazzjoni f'Malta u għalqet il-proċeduri ta' ksur ta' liġi kontra Malta aktar minn 9 snin ilu mingħajr ma stennit biex tara kif il-liġi l-ġdida se tkun implementata. Wieħed ma jistax jemmen li filwaqt li Malta għandha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea qed tikser wieħed mill-artikli ta' wieħed mit-trattati bħalli kieku mu qed jiġri xejn. Sa dan it-tant hekk kif fil-jiem li għaddew il-prezz internazzjonali taż-żejt kompla nieżel, il-prezzijiet f'Malta baqgħu fost l-ogħla fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, meta ftit ġimgħat ilu l-Gvern ola l-prezzijiet tal-petrol, tad-diesel u tal-petrolju b'4 ċenteżmi oħra.